Pajjiżna iċċelebra il-61 anniversarju minn meta kiseb l-indipendenza. Matul il-jum il-poplu Malti wawċi ċelebra din il-kisba tant importanti għan-nazzjon tagħna. Dan kif l-awtoritajiet tal-pajjiż poġġew kuruni ta' fjuri f'riġlejn il-monument fil-Furjana li jfakkar il-kisba tal-indipendenza. Mument li marka wkoll l-ewwel ċerimonja ta' dan it-tip minn mindu Alex Borch ħal kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista. Tislima natatu kol mill-President ta' Repubblika Miriam Spiteri de Bono u mill-Aġent Prim Ministru Owen Bonnici fl-assenza tal-Prim Ministru li jinsab New York. Din il-ġurnata fakret il-kisba storika tal-ex Prim Ministru George Borcholovir meta 61 sena ilu. Rajna l-bandira tar-Renju Unit niżla uffiċjalment biex binfloka titla l-bandira Maltija. Kisba tal-Partit Nazzjonalista li wittiti triq għat-twelid ta' Malta moderna. Aktar kmieni waqt l-omelija tal-Quddisa tal-Indipendenza li saret fil-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi kellem dwar ir-responsabbiltà fuq spallejn daw kollha li jmexxu lill-pajjiż. L-indipendenza titlob kontabilità, integrità, erf u ġustizzja. Ma naqt ninsew il-korruzzjoni li taqret il-ġustizzja, il-ħasil tal-flus li ħeġġeġ il-kriminalità, l-isfruttament tad-dajfin li jaffeċ il-innoċenti, l-abbuż tal-poter li jitradixxi il-fiduċja, il-qerda tal-ambjent li tkasbar il-ħolqien u l-pjaga ta' drogi li tkisser il-familji u tjassar ġenerazzjonijiet sħaħ, da mhumiex żbalji żgħar jew insinifikanti huma tradiment tal-indipendenza nifisha. Intant matul il-jum tas-sebt il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perci Kalaxxone ukoll poġġa kuruna ta' fjuri biswit il-Monument tal-Indipendenza. Preżenti kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, it-tmexxija tal-Partit u numru ta' deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista.